250 persuna li jaħdmu fil-qasam tal-kultura se jibbenefikaw minn taħriġ b'investiment ta' €1,000,000 parzjalment fondi Ewropej. It-taħriġ se jibbenefikaw minnu persuni li xogħolhom huwa li jgħinu lill-artisti jtellgħu l-ispettaklu. Persuni li jridu jkunu fuq il-kodba ta' entitajiet kulturali bħat-Teatru Manwel, Dar il-Mediterran u l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Iċ-ċermen tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall tkellem dwar l-importanza ta' dan it-taħriġ u qal li issa mhux biss qegħdin ninvestu fl-artisti imma anke f'dawk li jgħinuhom. Darba ma li qed nitkellmu dwaru huma fondi Ewropej li ammontaw għal €1,000,000 li dawn se jitqasmu lil dawk in-nies li jgħinu lill-artisti jagħmlu sew xogħolhom. Fis-sens li allura dawn huma nies bħal il-managers tagħhom, in-nies li għamlulhom is-sodda ħalli huma itellgħu x-xogħol artistiku tagħhom. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici faħħar dan il-proġett li se jkompli jsaħħaħ is-settur kulturali lokali. Dan il-proġett għandu lan li jsaħħaħ ir-rwol u l-kapaċità ta' dawn il-ħaddiema biex jipprovdu servizz pubbliku aħjar fil-qasam tas-settur kulturali u kreattiv. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li dawn huma fondi Ewropej li se jmorru biex jagħtu ħiliet u opportunitajiet ġodda lil dawk li jaħdmu f'din l-industrija.